Malta kienet il-pajjiż fl-Unjoni Ewropea li kellu l-ikbar tkabbir ekonomiku meta wieħed iqabbel it-tieni kwart ta' din is-sena mal-ewwel wieħed. Bit-tkabbir ta' 1.3% Malta kellha tkabbir ekonomiku ferm iktar mill-medja ta' 0.2% li reġistraw il-pajjiżi Ewropej. Fi-żona euro ma kien hemm ebda tkabbir. Wara Malta l-ikbar tkabbir kien irreġistrat mill-Latvja, Slovenja, Litwanja, l-Ungerija u r-Renju Unit. Fil-waqt li l-ekonomiji li rreġistraw tnaqqis meta mqabbel mal-ewwel kwart tas-sena kienu dawk tar-Rumanija, Danimarka, Ċipru, il-Ġermanja u l-Italja. Fis-stqarrija l-Ministeru tal-Finanzi qal li riżultat bħal dan ikompli jikkonferma s-suċċess ta' dan il-Gvern f'diversi oqsma tal-ekonomija, fosthom il-ħolqien tax-xogħol, l-investiment u l-kummerċ. Il-Ministeru tal-Finanzi żied li huwa ta' sodisfazzjon kbir li Malta tinsab fil-quċċata tal-klassifika f'dak li hu tkabbir ekonomiku u fl-impjiegi. Intqal ukoll li dan juri li l-inizjattivi konkreti tal-baġit li twettqu din is-sena qed jilħqu l-miri tagħhom u qed jirnexxielhom jerġgħu jqajmu l-attività ekonomika ta' pajjiżna u jħallu aktar flus fil-bwiet tan-nies. Il-Gvern temm jgħid li hu determinat li jkompli jsaħħaħ dan is-suċċess permezz ta' inizjattivi li qed jiġu mfassla għall-Baġit 2015.